Niġerjan ta' 37 sena nqatel wara li qala daqqiet ta' sikkina waqt argument fi stabbiliment tax-xorb. Dan ġara għal ħabta ta' nofs il-lejl fit-triq il-ġifen fil-Qawra. Immedjatament fuq il-post intalbet l-għajnuna tal-Pulizija mid-Dipartiment tal-Investigazzjoni Kriminali u l-Pulizija tad-Distrett. Mill-ewwel investigazzjonijiet li saru irriżulta li r-raġel weġġa waqt argument bejn xi persuni barranin fl-istabbiliment. Ir-raġel ingħata l-ewwel għajnuna medika fuq il-post permezz ta' tim mediku. Dan eventwalment ħadu l-isptar Mater Dei b'ambulanza. Għal-ħabta tas-sija ta' filgħodu ir-raġel ġie ċertifikat mejjed kawża tal-ġrieħi serji li ġarrab waqt l-argument. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Dr. Caroline Farrugia Frendo li ordnat li ssir inkjesta maġisterjali u ħatred diversi esperti sabiex jagħtu sehemhom. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin. Fi stqarrija l-Pulizija qalet li qed tkellem persuna biex jgħin fl-istħarriġ tal-każ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.